Godfrey Leone Ganado, il-persuna li ddedika dawn l-aħħar ġimgħat sabiex jattakka lid-deputat Rozzien Kutajjar u l-tfal tal-Prim Ministru, kien il-persuna li daħħal lil wieħed minn dawk mixlija fl-iskandlu taż-żejt fl-Enemalta. Fil-fatt, meta Leone Ganado kien inħatar chairman tal-Enemalta fil-bidu tas-snin 90, kien ħatar bħala konsulent tiegħu u tal-bord tad-diretturi lil Frank Sammut, bniedem li bħalissa jinsab mixli brabta mal-iskandlu taż-żejt. Dan intqal fil-Gazzetta Kulħadd, fejn żiedet li għalkemm Sammut kien diġà beda jaħdem għal entitajiet pubbliċi, kien taħt Leone Ganado li ngħata l-iktar importanza. Sorsi fl-industrija li tkellmu mal-Gazzetta qalu li l-ħatra ta' Leone Ganado kienet l-ewwel minn sensiela li waslu biex l-Enemalta bdiet sejra lura. Dwar dan saħansitra kien kiteb pubblikament ex-Ministru Nazzjonalista li kienet deskriva l-ħatra ta' Leone Ganado bħala not his piece of cake. Frank Sammut kien inħatar għall-ewwel darba bħala konsulent f'Ġunju tal-1992 u l-kuntratt reġa' iġġeddidlu minn Leone Ganado meta kien qed jokkupa l-kariga ta' chairman. Sena wara, Sammut spiċċa kien investigat mill-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni. Għalkemm eventwalment ma nstabx ħati, snin wara ħareġ bħala protagonist ta' kobba mħabbla li daret madwar l-ikbar skandlu fl-istorja ta' pajjiżna. F'Jannar tal-2013 kienet ħarġet l-aħbar kif kont tal-Bank Svizzeru kienu jintefgħu il-flus ta' qotjiet li kienu jitħallsu lil wieħed mill-membri tal-Kumitat għax-xiri taż-żejt fl-Enemalta. Dak iż-żmien kien żvelat li trafigura, kumpanija Olandiża, tefet ammonti ta' flus fil-kont Svizzeru ta' kumpanija li tagħha Frank Sammut kien direttur. L-qotjiet li ssir referenza għalihom bħala konsulenza eventwalment kienu ppubblikati wkoll f'dokumenti li jippruvaw dan. Dak iż-żmien li l-Enemalta kienet tixtri b'1,000,000 € żejt kuljum, jingħad li għaddew madwar $300,000 Amerikan f'sena waħda biss lill-kumpanija li tagħha Sammut kien direttur. Eventwalment, Frank Sammut spiċċa akkużat b'korruzzjoni u ħasil ta' flus quddiem il-qorti kriminali u wieħed mill-avukati tiegħu huwa Joe Giglio. Giglio u Leone Ganado insertaw ukoll sħab f'ditta li tipprovdi servizzi legali u finanzjarji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.